L-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni l-BCA ħarġet mal-1300 liċenzja ġdida lill-kuntratturi tal-bini. Fl-istess waqt qed tarbel eluf ta' applikazzjonijiet oħra biex kull min għaddej b'xogħol ta' bini, skavar jew twaqqih ikollu liċenzja ta' kuntrattur. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-BCA, il-Perit Rodrik Bonnici, qal ma' TVM News li għall-ewwel darba il-pajjiż għandu reġistru tal-kuntratturi. Spjega li f'Ottubru tal-2023 ħarġet liġi ġdida biex kull min jaħdem fis-settur rid japplika biex jingħata liċenzja proviżorja. Il-kontratturi għal attivitajiet differenti għaddejjin ukoll vetting ieħor ta' dokumentazzjoni mill-4500 li daħlu, minnhom li ma ġewx aċċettati diġà, għandna oħrajn ukoll li aħna min-naħa tagħna rajna li hemm informazzjoni li hija nieqsa u tlabna għall-informazzjoni addizzjonali biex il-kumitat li huwa indipendenti mill-BCA ikun jista' jiddeċiedi jekk il-kontrattur għandux ikollu liċenzja jew le. Mistoqsi minn TVM News dwar l-ispezzjonijiet f'siti ta' kostruzzjoni, il-Perit Bonnici qal li fl-aħħar xhur l-uffiċjali tal-infurzar sabu bosta każijiet fejn il-kontrattur ma applikax għal-liċenzja. Kontrattur propja waqqafnih mix-xogħlijiet, ħarġu l-multi neċessarji u ttieħdu l-proċeduri kollha li kien hemm bżonn. Ovvjament, dil-persuna illum il-ġurnata kellha tapplika biex tibqa' topera. Intant fl-ewwel edizzjoni ta' Share Malta, forum internazzjonali li jiġbor fih dan u professjonisti tal-arkitettura u l-inġinerija minn madwar l-Ewropa, il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riformi tal-Kostruzzjoni, Jonathan Attard, saħaq li l-liċenzji li saru obbligatorji taħt qafas regolatorju ġdid huma soġġetti għal monitoraġġ indipendenti u tiġdid regolari sabiex tiġi żgurata responsabbiltà u s-sorveljanza professjonali fis-settur. Spjega li dawn il-miżuri huma parti minn pakkett ta' riformi estensivi bilan li jtjiebu l-standards tas-sigurtà, il-professjonalità u s-sostenibilità fis-settur tal-kostruzzjoni.